Preview. Preview. Mill-lejla taqbel kulħadd Chelsea 6 Middlesbrough 1. Naħseb inna ma nkunu konvinċenti hekk minn mindu beħħ il-klabb Roman Abramovich. Kienet logħba ħalli nkun onest qed li ħanaddu l-film għax jekk ngħid li konna ħanfallu kont nkun qed nikdeb, però mhux tkun konvinċenti hekk. Għax normalment meta nilagħbu ma' dawn it-tip ta' timijiet li jiġu l-Ingliż Park de Bus, speċjalment dis-sena, batejna ħafna. L-ewwel 5 minuti kienu xejki, ġifieri, ħalli il-kliem ikun sew. Bħala formation naħseb jien almenu min-naħa tiegħi ma xtaqx li jibda Gallagher u ma bdiex il-coach. Għax trid nar iktar kreattività fil-ground milli balla pressing fil-vojt bħalma għamilna ħafna din is-sena. U beda Petrovic Disasi right back, Thiago Silva kollu fl-aħħar center back, ir-ritorn ta' Ben Chilwell, il-captain tista' tgħid għax Reece James dejjem l-isptar, Enzo Caicedo s-soltu f'nofs il-ground, Palmer qudiemhom, Mudryk ma' Xelluk, Sterling mal-lemin u Armando Broja l-striker. Inki rajt il-lineup mill-ewwel ħadd pjaċir għax qed m'għandni bżonn Gallagher, irridu kreattività di tip ta' logħba. U kifet l-ewwel 5 minuti kienu xejki, jien qed nisperaw mhux ħanibqa' hekk. U mbagħad iżda bdejna bil-mod noqogħdu. L-ewwel gowl Chilwell kien vera tajjeb fiha, Enzo taħ pass bejn id-difensur u l-midfielders u ta' pass lil Sterling u għal dik darba flok bħalma jagħmel is-soltu Sterling għamel ta' rasu taħ il-broja, id-difensur daħal eżatt fuq il-ballun u autogol u qiegħed b'xejn u jien qed ejja għall-inqas ma minniex sa 7 minuta biex insibu ballun. Qed tista' jkollhom joħorġu xwieħed b'xejn. Ġifieri dawwar. U mbagħad minn hemmhekk tista' tgħid il-logħba mhux kienet lesta ma kontrollajna il-maġġoranza tal-kumplament tal-logħba. X'kien qed gowl mill-ewwel ta' cross Sterling u daħal Enzo back post ngħid xejn. U mbagħad it-tielet gowl rebaħ ballun tajjeb Disasi taħ lil Sterling u mbagħad l-istess Sterling taħ il-cross u Disasi tajjeb minn qudiem il-goaler. Ir-raba' gowl żball banali tal-Middlesbrough hemmhekk tinduna ma' minn kontra min qiegħed tilab u Palmer tista' tgħid għalaq il-logħba 4-0 l-ewwel lesta u minn hemmhekk sarat moħħi. Ħadd biex fl-istess ħin imma trid ma tix tinsa kontra min qiegħed tilab u x'livell qiegħed tilab kontrih. U tħanna half time u tista' forsi jserraħ naqra. U fit-tieni ħaf daħal Noni Madueke flok Mykhailo Mudryk. Li Mudryk kien diżastru ma dik is-sena ġew għaliha iktar tard. Fis-65 ħareġ Ben Chilwell li qbilt jien għax da asmani ilu naħseb ilu kien xahar nofs barra u vera daħal tajjeb, ġifieri jagħmel 65 minutes ma tgħidx beda fimt joħodha relax li qabad u beda jilgħab tajjeb ħafna. Daħal Alfie Christie floku, Alfie Gilchrist, skużawni. Mbagħad fis-65 ħareġ Broja, l-istess issa mbagħad nitkellmu naqfu iktar tard u daħal Conor Gallagher li għamel assist tal-5 gowl ta' Palmer. U mbagħad fis-72 daħal Carney Chukwuemeka flok Moises Caicedo li għamel tajjeb ukoll serħu għax issa jmissna kontra l-Aston Villa nhar il-ġimgħa. U fl-85 daħal Leo Casledine u qed mitfal da l-Akkademja flok Raheem Sterling. U
Fimni fit-tieni ħaf skorja Palmer kifet u mbagħad skorja Noni Madueke. U mbagħad lejn l-aħħar lajna dak li mbierek gowl li ma tantx inferħan bih għax stennejt li ħajkonna clean sheet. Ġifieri, però m'hemmx tagħmel. Issa, nitkellmu fuq il-plejers individwali. Il-keeper ma tantx kellu x'jagħmel, bażikament kellu xut fil-bidu ma xorta kien sejf tajjeb. Il-right back Disasi it-tieni logħba konsekuttiva li kien tajjeb, tgħidu li kif imma qiegħed ilgħab tajjeb. Tiegħu Silva Colwill tajbin, Colwill anke ura li postu qiegħed postu fej center back u mhux left back. Chilwell kifet kien vera tajjeb. Caicedo Enzo kellhom logħba tajba wkoll it-tnejn, speċjalment Enzo. Modric, ma hekk fimni. Disastru li fil-ballun, għas jaf x'inhu jagħmel li jisu fis-saħra kien. Letteralment jisu bidel fis-saħra, għas jisu qatt ma fil-futbol. Nisperaw li di kienet just one-off. Palmer, xi tgħid fuq, dak l-istess kliem dejjem eċċellenti ma xkelm oħra lih. Naħseb l-aqwa signing li għamilna dal-istaġun. Sterling kien tajba ukoll, għamel żewġ assist. Broja l-istess, kien ħelem Modric, però disappunti ieħor. Issa fuq is-substitutes Gallagher daħal mhux ħażin għamel assist, baġġu waħdu kellu x-xut jamma qatt jaħseb għodra fil-ballun. Madueke daħlu skorja huwa plej li ġobna ħafna jena, dirett, ma tantx baqa' wingers hekk, ovvjament għadu żgħir, l-end product tiegħu mhux daqshekk tajjeb, imma nemmen li bil-lob jaf jiġi. Ġu anke tal-istess dal-ftit, għaw it-tifel tal-Akademja l-istess dal-ftit. Fimni, kontent għax 6-1, però kifet ma tiġ tinsa kontra mill-lab. Lab kontra tim fil-verità, bir-rispett kollu mhux tim tajjeb. Lab ma tim jgħid la sar postek minn is-Serbal fiċ-Championship. U għandhom 10 players neqsin, jiġifieri tikkonsidra kollox. Issa nhar il-ġimgħa kontra l-Aston Villa FA Cup. Hemmhekk naraw jekk hux vera kif qed jgħidu n-nies dawwarna with end the corner. Imma issa naraw kontra l-Aston Villa naraw jekk vera ħanissettjaw il-kumplament tal-istaġun. Jiena min-naħa tiegħi dak kollu, issa aħna dwar riklami u ħajtkellem Julian Grishti fuq Liverpool kontra Fulham. Il-lejl tajjeb u ċaw għalikom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħb li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żulidkom permezz tal-magna tal-logħb ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa l-logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Il-lejla tajba ħbib tiegħi jiena Julian ħanitkellem fuq il-partita ta' nhar l-erba' li għadda bejn il-Fulham kontra Liverpool fit-tieni leg tal-Carabao Cup ta' semifinali. Ir-riżultat finali kien 1-1 illi eventwalment imbagħad il-Liverpool għaddew għall-finali b'diskor ta' 3-2 fl-aggregate. Il-Liverpool bdew mill-vantaġġ fil-logħba ta' nhar l-erba' mill-ewwel, skorja Diaz mal-ewwel kwarta tal-logħba. Barra minn hekk ma tantx kien hemm ishom xi ħafna azzjonijiet daħal tal-Liverpool li pospeċi alla volja kienu kellhom ħafna chances setgħu jiskurjaw iktar imma fl-aħħar mill-aħħar l-importanti li l-Liverpool waslu għal finali oħra, Wembley awaits once again. Però rġajna ma' Chelsea, kif kulħadd jaf dal-aħħar żewġ finali li labna ma' Chelsea kienu sentejn ilu meta l-Liverpool kienu qed jiġru għal quadruple. Sfortunatament ma rbaħniex il-Ligu Champions League dak l-istaġun imma għall-inqas rbaħna żewġ finali ma' Chelsea fil-Carabao Cup u fl-FA Cup. Nittamaw li bħala perspettiva ta' Liverpool ma nerġgħux nkunu nirpuha fil-penalties, ġifieri għal volja preferi nirpu penalties milli nitilfu in the first place, imma nixtieq illi għal darba nirbħu l-final kontra Chelsea f'90 minuta u mhux nibqgħu ntawlu. Imma insomma, bħala wirjiet individwalment kien hemm diversi pożittivi fosthom Conor Bradley li kif nafu jagħtihu post Trent Alexander-Arnold li hu bħalissa jgħat imweġġa, pero dil-ġimgħa l-assistent Pep Linders ikkonferma li għandu jitorna għall-logħba ta' nhar il-Ħadd fir-raba' round tal-FA Cup kontra Norwich. Kellu wirja promising ħafna dan il-plejer li bħala supporter tal-Liverpool jinvernu pjaċir nara li iż-żgħar jingħataw l-opportunitajiet u jieħduhom tajjeb ħafna. Li ħansemmi wara Kwanza li huwa ieħor mill-Akkademja tal-Liverpool. Illi dan huwa l-ewwel staġun li qed jilgħab first team mal-klabb, kull opportunità li kien ingħata dejjem ħadu tajjeb ħafna. Fil-Carabao Cup lab kull logħba ħlief fl-ewwel leg. U funnily enough wieħed mill-iktar li għandu assist, għamel 3 assists. Fit-tielet round kontra Leicester mal-gol ta' 3-1 ta' Jota. Fil-ħames round mal-West Ham għall-ewwel goal li kien skorja Szoboszlai wara wirja eċċezzjonali mill-Liverpool li spiċċaw rebħu 5-1 kontra tim impressjonanti ħafna għal-West Ham. Għandna kif ukoll wirjiet fenomenali wkoll minn Van Dijk u Joe Gomez fl-opinjoni tiegħi li d-diviża vera kienet soda ħafna l-erba' ta' dak il-gowl li skorjaw il-Fulham li għalla volja ma jiswa għal xejn għax ir-riżultat ma nbidilx għax il-Liverpool xorta daħlu fil-final. Gomez tkellimt ħafna fuq u dal-aħħar ftit episodji ta' Mix Zone hemm qed li kull darba li lab dis-sena vera qdiena. Sfortunatament wasal episodju ieħor fejn ngħid li l-gowl għad ma wasalx tiegħu. Vera ċitat biex fl-aħħar ikolli episodju fejn nitkellem milli dak il-mument li jiskurja wasal. Imma nixtieq nemmen li tiżommu għall-okkażjoni kbira li dal-waqt għandna l-final tal-Carabao Cup jew qed iżommu għal dakinhar jew forsi ma rridx nara kbira ma forsi għal gowl li rebħilna li. Bl-ebda mod wieħed ngħid li kien irpu żgur imma stranger things have happened milli pa' speċi Gomez jiskurja f'dik l-okkażjoni. McAllister kien il-leader fin-nofs, beda ma' Harvey Elliott u Ryan Gravenberch illi tlieta li huma kellhom logħba tajba ħafna fl-opinjoni tiegħi. McAllister palmet fl-aħħar partita mal-Bournemouth li nkoll jirbaħ il-ballun jipprova jikkrea javvanza. U jisu minn meta għalaw madwar 70 minuta Klopp jisu it-tim mar daqsxejn lura. Ifhimni tistennija pa' speċi l-iktar midfielder esperjenzat li għandek available li jinqala għandek midfield żgħir ħafna
u pa speċi titlefna għal battalja tan-nofs, imma vera għandna neqsinu hekk u pa speċi min ħajjed l-isma' da raġunament fejn kien meta tajtu erba' lil Bournemouth. Alla folja nifhem l-argument illi pa speċi l-aħħar darba ma semmejx ħafna l-injuries daqs illum, eżempju. Titqis ukoll illi anke meta jkollok skwadra sieħa fully fit, mhux kull ġimgħa ħadd tagħti tkaxkiri, taħseb wara jkollok inneqsinu hekk. Ġifieri din ħaġa li jdu jdaħlu f'moħħhom min-nies. Skont kif tiġi il-logħba. Diaz kien plejer ukoll li dal-aħħar ftit xhur kont kritiku ħafna fuqu, nifhem illi kien għadda minn dak il-perjodu diffiċli ħafna fejn ħatfulu lil ommu l-missieru ftit ta' xhur ilu u pa speċi dik seta' tkun waħda mir-raġunijiet illi dal-aħħar ftit xhur il-wirjiet tiegħu ma kinux mill-aħjar livell possibbli. Però minn bdejna sena ġdida jisu rajt il-Diaz juri glimpses ta' x'plejer kapaċi jkunu hekk skurja gowl ieħor. U nieħu pjaċir nara li l-attakkanti jżidu mal-goals jew l-assists hekk. Grafenberg semmejt ftit mumenti ilu fejn qed li l-midfield kellhom logħba tajba. Dal-aħħar jisu kienet għaddej minn perjodu fejn kienet juri wiri daqsxejn konsistenti u hekk illi anke smajt ċertu supporters jgħidu isma' u hekk x'plejer ġibna. Għax kellu daqsxejn ftit tal-logħbiet żiena jiena meta konna xtrajnieh nkun onest ma kienx in-number one target tiegħi, jiena dejjem preferit il-Turam tan-nies. L-editur jafu sew il-ħoħ għax jilab mal-klab tiegħu qed mill-favoriti tal-Inter. Imma ma jfissirx illi jiena x'pa speċi preferejt plejer ma nkunx irridu l-Grafenberg ġifieri, imma regardless meta rajt li kont ħanġibuh kont eċitat ħafna b'dal-akkwist għax minn Ajax kienet juri l-potenzjal tiegħu u jiena nemmen illi ma' żmien jiġi jista' jkun wieħed mill-aħjar midfielders ġo l-Ingilterra. Nisperaw mhux qed nara kbir imma bil-potenzjal li għandu nemmen illi with the right management u the right game time jista' jasal. Kellu bidu tajb ħafna mal-Liverpool, kien skurja żewġ goals u għamel żewġ assists oħra mal-ewwel xarej, imma kellu dik id-daqsxejn drop off fil-form. Li jiena nemmen li tista' tkun żewġ fatturi. Waħda minnhom illi ma kellux pre-season mal-klabb, pa speċi il-pre-season li kellu kien mal-Bayern u mbagħad talaqhom ġifieri magħna tista' tgħid ġi u ma kellux pa speċi ċans biex jintegra mat-tim sew hekk għax ġie fi żmien fejn kien hemm il-lob tan-nazzjonal. Nofs il-plejers kienu marru mal-pajjiżi tagħhom rispettivament li baqgħu vera ftit u minn dakinhar jisu kellu ċans jintegra mal-iskwadra. U raġuni oħra li ma nafx jekk hux qed ngħid sew imma nemmen illi meta ġie mal-Liverpool dan ħasad li pa speċi kemm ħajinvolvi ruħu fl-ewwel sena hekk pa speċi għax hu nkun onesti mhux plejer li ħajibda kull logħba mhuwiex guaranteed li għandu postu fl-ewwel 11, imma huwa għal parti mill-iskwadra plejer tajjeb ħafna li jkollok għax joffri dinamika differenti għall-lob li jilagħbu. U jista' jkun illi minħabba li mal-Bayern kull ma beda tliet logħbiet u kull ma kienet tidħol fl-aħħar 5 minuti 10 minuti pa speċi ma tantx kellu dik il-match sharpness biex jilgħab dal-lob regolari. Insomma, fl-aħħar mill-aħħar l-importanti li jisma' qegħdin ġo final oħra nittamaw illi ikun riżultat favorina u nollu l-10 tazza tal-Carabao Cup. Nixtieq nirringrazzjakom talli rajtu l-analiżi tal-partita tal-Fulham kontra Liverpool. Nixtieq nirringrazzja wkoll l-sponsors ta' din il-paġna li huma Game Breaker, Catalan, The Barber Room kif ukoll Spaces.
Dan il-video wkoll huwa disponibbli fuq YouTube fuq il-channel tagħna u l-video li miss ħajkun nhar is-Sibt mal-ħabib tagħna Andrew Zarb billi ħajtkellem fuq il-kuntratt ġdid ta' Charles Leclerc ma' Ferrari. Nirringrazzjalkom u l-lejl tajba l kulħadd.